Id-dimostranti Libjani f'Malta ilhom sa mill-bidu tad-dimostrazzjonijiet jippruvaw inniżlu il-bandiera nħadra biex minfloka itellgħu dik oriġinali. Madankollu ftit aktar minn ġimgħa huma rnexxilhom jagħmlu dan u l-kisba ta' 3 l-ewwel ta' Marzu ser tibqa' mnaqxa fil-kalendarju tal-komunità Libjana f'pajjiżna. Huma rnexxilhom jagħmlu hekk wara taħdidiet mal-ambaxxatur Libjan għal Malta li ħadu madwar siegħa. Blajta ta' Libja l-libertà ċittadini hekk miġbura quddiem l-ambaxxata irnexxilhom ineħħu il-bandiera ta' Gaddafi biex minflok tpoġġiet il-bandiera propja tal-Libja, il-ħamra, sewda u ħadra. Libja! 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 L-aħmar ifisser id-dem li xerdu mis-sirjietom. Il-kulur iswed tal-bandiera huwa simbolu ta' żmien il-Libja kienet maħkuma minn pajjiżi oħra u l-aħdar jissimbolizza l-prosperità. Il-bandiera x'kienet tfisser għalikom l-oħra? Ħadra. Xejn, biċċa imbarazz. Mal-Gaddafi x'kienet tfisser? Jenna forsi il-green book or something like this, I don't know what. Aħna ma nifhmux x'in tfisser dik. Il-ġid, aħna qatt ma rajna ġid. Hekk dik il-ħadra turi li l-ġid 42 years qatt ma rajna ġid. Il-poplu Libjan qatt minn il-Libyan Revolution ġifieri mis-69 qatt ma qam u qal Gaddafi we don't want you, step down. Never. Illum il-ġurnata qatt jagħmilha. Allura il-poplu Libjan qam u meta jqumu 6 miljuni jew 5 miljuni u nofs kontra persuna jrid jaqa'. Bittama li jagħmlu l-istess minħalba l-tzan id-dimostranti marru quddiem il-kulleġġ Libjan f'San Ġiljan. Madankollu l-awtoritajiet tal-kulleġġ opponew għaliex qalu li l-Libja għadha taħt Gaddafi. Iżda d-dimostranti ma qablux. Dan l-istazzjon huwa infurmat li wħud mill-istudenti se jirritornaw il-Libja 10 tiem oħra u huma mbeżżajn li n-nies ta' Gaddafi jivvendikaw ruhom magħhom. Rifjutaw illi jerfgħu l-bandiera. Aħna hawnhekk ġejna wara rfana l-bandiera l-imbaxxata, ġejna biex nerfgħu l-bandiera hekk irrifjutaw. U wara tara n-nies ġralhom effereċaw daqshekk. X'raġuni tawkom? Qalu aħna għadna taħt il-gvern Libjan.